Tabi tinqari huwa mħud mill-ittra l-Ebrej, kapitlu 7, l-ewwel 10 versi. Dal-awtur kien diġà semma lil Melkisedek aktar kmieni, però qalilhom li huwa suġġett tqil, diffiċli biex nifhmuh, però xorta waħda se jsib il-kuraġġ li jgħallimna s-sinifikat ta' dan Melkisedek. Naqraw hekk. Għax dan Melkisedek, sultan ta' Salem, saċerdot tal-Alola, iltaqa' ma' Abraham u jirritorna mill-iskonfitta jew mill-qerda ta' Slaten u Birku. Li lilu wkoll Abraham assenja jew taħle xhur minn kollox. L-ewwel nett ismu huwa tradott Sultan tal-Ġustizzja, imbagħad ukoll Sultan ta' Salem, voldiri Sultan ta' Sliem. Bla missier, bla bla ġenealoġija, la għandu bidu ta' jiem u lanqas tmiem ta' ħajja, ma magħmul jixbaħ il-binalla, jibqa' saċerdot perpetwament għal dejjem. Issa osservaw kemm kien kbir dal-bniedem li lilu mqar il-Patriarka Abraham taħle xhur mill-bottin, ġifier mill-ħwejjeġ li kien kiseb mill-battalja. U ta' bilħaq dawk minn ulied Levi li jirċievu s-saċerdozju għandhom kmandament skont il-liġi biex jaxru jew biex jirċievu d-deċmi mingħand in-nies, jiġifieri ħuthom. Avolja huma dixxendenti ta' Abraham. Imma dan, ċoe Melkisedek, li l-ġenealoġija tiegħu mhix ittraċċata minnhom. Għaxxar il-Abraham, ġifieri irċieva le xhur mingħand Abraham u bierek il-dak li kellu l-wedi. U mingħajr ebda disputa l-inferjuri u ambierek mis-superjuri. U hawn f'każ minnhom bnedmin mortali jirċievu le xhur, imma fil-każ tal-ieħor hemm jirċevjon wieħed li hu mixud illi jgħix. U f'ċertu sens saħansitra Levi li jirċievi le xhur kien imaxxar permezz ta' Abraham għax kien għadu f'ġenbejn il-missier meta Melkisedek iltaqa' miegħu. Tajjeb. Normalment il-Bibbja hija ktieb jiftijem ħafna, mhux vera. Avolja miktub fl-antik tibda taqra diversi porzjonijiet u tifhem, tieħu pjaċir bil-verità li Alla urina, però konna nammettu wkoll li hemm l-Adam ukoll, hemm xi tmexmex. U ċertament l-ittra l-Ebrej, prattikament kollha kemm hija waħda mill-kodba mhux għall-għażżenin, imma għal dawk illi jimpenjaw ruhom sabiex jgħaddu l-qudiem. L-ignoranza mhijiex virtu. Naħseb nifhmuha l-koll illi tajtu jgħarfi ħanoqgħod nikkoppa. Le, Alla iridna li nagħmlu sforz, li nirsistu sabiex dak kollu li tagħna nirċevuh. Għax jiswielna għal-fidi tagħna, jiswielna biex aħna nkunu stabbiliti fi Kristu Ġesu Sidna. U allura dan l-awtur bl-istil tiegħu, l-istil tqil u mhux tas-soltu, mhux it-tip ta' diskors li s-soltu nisimgħu. Tajjeb, u konfidenti li dawn in-nies li qed jikbilhom dil-komunità ta' insara Lut dak iż-żmien kellhom bżonn li jkunu issudati rigward il-saċerdozju ta' Kristu. Hawnhekk se jibda infatti minn kapitlu 7 issa 8, 9 u 10 għandna l-qofol tal-ittra. Prattikament issa din hija il-messaġġ ċentrali tal-ittra kollha. Irid jispjegalna l-eċċellenza ta' Kristu bħala s-saċerdot, il-sommu saċerdot tagħna. Il-medjatur li bih aħna nersqu li Alla b'konfidenza, konfidenti li aħna mill-qowejn quddiem Alla permezz ta' Ġesu Kristu. Però kultant il-Bibbja għalkemm għattilkom tiftijem b'mod in ġenerali kultant huwa wkoll dokument misterjuż fih l-enimmi tiegħu. Kultant tajjeb inxebħuha ma' detective story. Darba rajt ktieb The Moonstone kien jismu. Ktieb oħxon detective story sabiħa ħafna fiha ħafna karattri, ħafna protagonisti u xi ħadd sera din l-imbierka ġemma dan il-djamant kbir u prezzjuż. Tajjeb,
U intu taqra tibda tgħid naħseb da. Mbagħad taqra kapitlu naħseb da, u da, u da. Però l-awtur matul l-istorja jagħtik ċertu dettall ċkejken, li inti tibqa' għaddej. U qas biss tagħti każ dak id-dettall. U dak id-dettall ċkejken, dak il-paragrafu ċkejken jinfluwenza l-istorja kollha. U l-każ ta' Melkisedek huwa hekk. Rajna il-Ġenesi 14, tajjeb, fejn jissemma Melkisedek l-ewwel darba. 3 versi kull ma jissemma. 3 versi ċkejknin wara illi Abraham kellu vittorja fuq il-slaten biex imur jeħles lil-neputi tiegħu. Lot, tajjeb, fid-daqqa u l-ħin ċumbum ma nafux kif jitfaċċa dan Melkisedek, naqraw l-istorja, u Melkisedek mela daħal fuq ix-xena bla avviż, bla nafu, da Melkisedek sultan ta' Salem ġieb ħobs u mbit u kien qassis ta' Alla l-Ola ta' El Eljon. Kien qassis ġenwin ta' Alla li servi lil Alla l-ħalliq tas-sema u l-art. U bierek l-Abram u qal imbierek Abram minn Alla l-Ola sit tas-sema u l-art u mbierek Alla l-Ola li reħla dewwa tiegħek fidejk. U Abraham taħ xhur minn kollox ta' sekk. La jissemma żjed, jissemma mbagħad darba oħra però f'salm importantissimu. Salm 110, l-iktar salm kwotat mill-Apostli u minn Ġesu Kristu fit-Testament Ġdid. Li żed porzjon kwotat fil-Bibja kollha. Salm 110. Fejn jgħid ħalef il-mulej u ma jiddispjaċihx, int assisa dejjem skont l-ordni ta' Melkisedek. Mela hemmhekk David f'dak is-salm jiġi jfakkarna f'dan l-inċident kurjuż, dan l-inċident misterjuż, meta Abraham kellu dan l-inkontru ħabta u sabta ma dan il-qassis ma nafux mifeħ għala, kien sultan ta' Salem li aktar tard aħna nafuha bħala Ġerusalem, tajjeb, u bierek lill-Abram u rċieva l-xhur minn kollu. Ġifieri, min ma sabina Mosè meta kiteb din l-istorja dan l-episodju ċkejken, sabina qatt ma għadda minn moħħu l-importanza kritika ta' dan l-episodju. Kitbu, tajjeb, kitbu ovvjament taħt ispirazzjoni ta' Spiritu Santu, u nasabina wkoll il-qarrej ma jaqafx jaħseb u jgħid hawnhekk għandna vera pass pivotali, għandna pass vera importantissimu biex nifhmu allura mbagħad il-bqija tal-Iskrittura. U hekk hu. Ma jgħaddix minn moħħna kellu jkun l-awtur lill-Ebrej, mela dan l-awtur tagħna li issa se jiftilna din il-panorama, din il-vista fuq dan il-karattru illi għalkemm jissemma darbtejn biss fit-Testament il-Qadim. Darbtejn biss u fil-qosor ħafna. Jurina kemm huwa ta' bilħaq importanti. Għax li kieku kellek taqra t-Testament il-Qadim kollu tgħidli u ngħidlek semmi li t-tlet personaġġi l-aktar importanti. Ejja. Mosè, min kollu jissemma Mosè. Alla kellem il-Mosè. Kikun semmu lill-Abram, ċertament, missier il-fidili kollha, okay? U ma rridux ninsew ukoll il-David. Hemm ħafna. Allora David ukoll jissemma wieħed mill-karattri prinċipali, l-awtur ta' ħafna salmi. Però min jiġi f'moħħu biex isemmi l-Melkisedek. Però aħna bil-Malti għandna idjoma l-essenza fil-fliexken iż-żgħar. Vera? Għamin daqsxejn ta' paragrafu ċkejken u l-awtur lill-Ebrej, ovvjament, taħt l-ispirazzjoni, taħt il-gwida tal-Spiritu Santu jislet dak l-episodju u jurina illi Sidna Ġesu Kristu, l-Qassis il-Kbir, għandu saċerdozju jixbaħ jew immodellat fuq is-saċerdozju ta' Melkisedek. Melkisedek illi der kif għattilkom ċumbum b'mod bizzar, b'mod stramp ħafna, der għall-arrida, bla mistenni. U hekk mill-bidunet naraw illi Ġesu Kristu jixbaħ lil Melkisedek. Aħna ngħidu li Melkisedek huwa tip ta' Kristu.
jew illustrazzjoni stampa sejħela li trid, stampa ta' Kristu qabel ma Kristu der fostna. Il għaliex Kristu kif der fostna? Ċumbum. Okej, kien profetizzat, kien imħabba mill-profeti, imma fid-daqqa u l-ħin der fostna, għax fostna kemm 33 sena u reġa' telaq. Niżel mis-smewwiet għalina l-bnedmin u għas-salvazzjoni ta' reġa' telaq lura fis-smewwiet, però dawk it-33 sena fl-istorja umana, l-istorja umana sejla għaddejja eluf ta' snin. Minn Adam u Eva u għada għaddejja u min jaf kemm fadlila. Dawk it-33 sena. Bracket, parentesi ċkejkna, vera fl-istorja umana, fl-istorja fil-panorama wiesa tal-umanità. Dawk it-33 sena, episodju ħanajdulek ċkejken huwa tant kritiku li jaffettwa x'ġara qabel u jaffettwa x'ġara wkoll wara. U allura David ukoll għaraf l-importanza ta' Melkisedek. Meta kiteb dak is-salm tajjeb li jibda Jahweh qal lill-Adonai tiegħi poġġi fuq l-eminja tiegħek, fuq l-eminja tiegħi sa ma inqiegħed li dewwa tiegħek mirfes jew banketta għal riġlejk. U aktar tard jgħidlu ħalef il-mulej u mhux se jiddispjaċih. Int saċerdot għall-eternità. Skont l-ordin ta' Melkisedek. Għaliex skont l-ordin ta' Melkisedek? Melkisedek ta' bilħaq kien qassis. U ta' bilħaq kien qassis ġenwin ta' Alla. Fatti jgħid li kien qassis ta' El Eljon, Alla l-ola, Alla l-veru. Ma kienx qassis pagan. Jew ukoll enigmatika meta naħsbu li kien sultan ta' Salem, Ġokanan, li kien pajjiż prattikament pagana l-aħħar. Ġifieri wieħed jistaqsi kif jista' jkun da. Però hekk hu, qassis ġenwin u l-awtur tagħna se jużah il-Melkisedek biex juri issa kemm is-saċerdozju ta' Kristu huwa superjuri huwa aħjar mis-saċerdozju ta' Arun. Iftakru Arun hu Mose Alla ħattru biex ikun saċerdot. Tajjeb, Mose u Arun deru xi 500 sena wara Melkisedek. Xi 500 sena. Tajjeb. U l-Lut kienu tan draw bil-saċerdozju Aroniku jew bis-saċerdozju Levitiku sejħu li trid. Għax kienu assisin maħudin mit-tribu ta' Levi biss. Tajjeb. Meta l-awtur kiteb il dawn in-nies Lut, imrobbijin fil-kultura ludija, għalihom illi kien hemm saċerdozju tant ta' irġiel li offru sakrifiċċji fuq l-artal f'Ġerusalemm, kienet xi ħaġa tant aċċettata. Kienet parti mill-kultura tagħhom. U allura sabuha daqsxejn diffiċli biex imbagħad jerħu jew ħallu warahom dak li rċivew prattikament minn twelidhom. Saċerdozju li kien ilu jiffunzjona, għajdu li intom, 1500 sena. 1500 sena. Saċerdoti u post ieħor ġenerazzjoni għall-oħra sa żmien Ġesu Kristu. Issa l-awtur qed jgħidilna Ġesu Kristu huwa saċerdot aħjar. Dawn il-Lut insara bħalna kienu qed insibuha diffiċli biex jerħu, biex jinsew is-saċerdozju Levitiku għax dak issa huwa skadut. Spiċċa, m'għadux jgħod. Dak kien biżdell tal-ħwejjeġ tajba li issa dehru fi Kristu. Għal forsi nifhmu aħjar. Jekk meta xandruna l-Evanġelu għal darba lilna li trabbejna kattoliċi. Tajjeb? U mill-ewwel ħabta u sabta jgħidulna issa għandek tkun taf illi l-kap tal-Knisja mhux il-Papa u Ġesu Kristu. U inti tieħu qata ġom sarnek. Inti li minn twelidek dejjem tambrulek illi hemm kap tal-Knisja fil-Vatikan imsejħ il-Papa, ħassiba diffiċli biex inti terħi titlaq
dak illi huwa l-patrimonju tiegħek, il-wirt tiegħek li inti ħadd mingħand missierek u ommok, mingħand il-qraba tiegħek. U din l-pożizzjoni ta' dawn il-Lut. Kienu ħajdu hekk imġarba fil-li, naċċettaw li ġesu għal-qassis il-kbir. Imma nix inkomplu inħarsu wkoll lejn il-qassisin levitiċi illi fl-ħam qegħdin joffru l-offerti tagħha fuq l-artal. Qegħdin joffru l-liturġija tas-sakrifiċċji illi fl-ħam mill-aħħar it-Testament il-Qadim jgħallem dwarha. Aħna so ngħidu għandi karozza qdiemet u nixtri oħra. Imma x'iżommni li nżomm ukoll il-qadima. Le l-awtur qed jgħidilna la għandek karozza ġdida armi l-qadima. Diffiċli biex naċċettawha din għax moħħna jgħidilna mhux aħjar ikollna qassis il-kbir ma jkollna oħrajn miegħu. U din hija prattikament jekk nindunaw il-pjaga tal-Kristjaneżmu mhux mill-bidunet. Imma mis-seklu 3-4 bdiet dieħla l-idea illi għandna bżonn assisin. Irġiel, assisin. U allura nħoloq bil-mod l-idea li għandek il-kleru, għandek l-assisin, illi servu ta' medjaturi bejn il-lajċi u Alla. Li għadija totalment żbaljata. Għaliex? La darba għandna l-Ġesu Kristu, bin Alla il-ħaj. Li huwa saċerdot skont l-ordni ta' Melkisedek, ġifieri tal-istess kwalità bħal Melkisedek li għandu bidu laqas għandu tmiem. Allura ejju nistrieħu u niddependu totalment fuq. U bekk inkunu qegħdin nissejsu fis-sod għandna saċerdozju aħjar, għandna saċerdot aħjar minn Arun, aħjar mill-suċċessuri tiegħu, il għaliex huma ta' kwalità u natura aħjar. Għandna patt aħjar ħajajdilna, issa għandna kapitlu 7-10, dawn kollha se joħorġu. Għandna patt aħjar, Alla għamel patt mal-Lut meta ħarriġhom mill-Eġittu fera mal-Muntanja Sinaj tom l-10 mandamenti jienu u l-mulej Alla sitkom li ħriġtkom mill-art tal-Ġittu. Mela Alla huwa l-feddej tagħhom. U allura m'għandu jkollkom l-ebda Alla ieħor ħliefi jew qudiemi. U l-bqija tal-kmandamenti biex il-poplu juri ir-rabta tiegħu, il-patt tiegħu ma' Alla. Alla ħelishom u m'għandhom jobduh. X'ġara minn dak il-patt inkiser. Inkiser ripetutament, inkiser bajb kbir mill-Lut. Alla kellu jkeċċihom il-pajjiż, dak li ħana nsejħula l-eżilju, vera, storja ta' għajb ta' mistħija. Il-poplu Ludi ma baqax fidil ma' Alla tiegħu. Issa l-awtur qed jgħidilna għandna patt aħjar. Illi fih aħna ta' bilħaq ingawdu l-maħfra tad-nubiet. Mhux bħal patt li jien għamilt meta ħriġt il-missirijiet battom minn idhom u ħriġthom il-barra mill-Eġittu. Imma dan huwa l-patt li jien nagħmel magħhom. Inqiegħed il-liġijiet tiegħi f'qalbhom, f'moħħhom niktibhomlhom u fid-nubietom. U fi ħtijietom jien ma niftakarx aktar. Patt aħjar minn qatt qabel. Illi nafu issa għandna garanzija, għandna dik il-konfidenza illi bi Kristu Ġesu b'mewtu u bl-irxox tiegħu għandna maħfra kompluta. Għandna salvazzjoni totali mingħand Ġesu Kristu. Patt daħħalna f'relazzjoni ħajja ma' Alla illi ma tistax tinkiser. Għandna wkoll tabernaklu jew santwarju aħjar. Di xi ħaġa li l-Kristjaneżmu tul iż-żminijiet ukoll ma tantx fehma. Fissajna wis fil-nimdu l-katedrali u knejjes sbieħ u kopli u tisġin u ornamentazzjoni u insejna illi l-qassis il-kbir tagħna daħal fis-smewiet innifsu biex jidher bħala l-prekursur tagħna, bħala qassis il-kbir tagħna. Iffissajna fuq affarijiet li jidhru, affarijiet li tmisshom. Il-Lut kellhom it-tabernaklu, kellu aktar tard fi żmien Salamun bnew tempju magnifiċenti, tempju kbir, partit minnu miksi bid-deb, b'affarijiet, offerti votivi, kien iċ-ċentru tal-ħajja tagħhom. Fi żmien Ġesu Kristu x'kien dak it-tempju? Kien maqjel u għar tal-ħallalin. Araw daqsxejn. Issa għandna tabernaklu aħjar.
Ġesu jdaħħalna fil-preżenza tal-Alla nnifsu. U finalment jgħidilna l-awtur għandna sakrifiċċju aħjar. Qabel, sakrifiċċji innumerabbli ta' ħrief, ta' bdaba, ta' mos, ta' barrin, ta' ħamiem, minn kollox. Issa b'sakrifiċċju wieħed, barra sakrifiċċju effettiv, għandna l-maħfra. Għalhekk l-awtur f'kapitlu 10 jgħidilna issa fejn hemm il-maħfra ta' dawn m'hemmx aktar offerti għad-nbiet. U bl-istess argument bħalma qal li la darba għandna l-maħfra b'sakrifiċċju wieħed u allura m'hemmx għalfejn inkomplu s-sakrifiċċji. Hekk ukoll qed jgħidilna li la darba der il-qassis il-kbir tagħna fuq l-ordni ta' Melkisedek m'għandniex għalfejn niddependu fuq qassisin umani bħalna. U għalhekk fil-knejjes evanġeliċi mad-dinja kollha il-mexxejja fil-knejjes ma jissejħux qassisin għax mhumiex qassisin. U Alla ma jrid ebda bniedem li jkun qassis għaliex għandu wieħed, provdina wieħed li huwa adekwat, li huwa totalment kwalifikat illi bih nersqu lejn Alla. Illi bih ukoll Alla illi permessi ukoll u kapaċi isalvana kompletament lil dawk li bih jersqu lejn Alla. U allura nispera li tapprezzaw għala da l-awtur qed jieħu l-ħin tiegħu jispjegalna li isma' mhux aktar bil-qassisin li fl-aħħar mill-aħħar kienu midinbin bħalna, u sikwit kienu korrotti u għar minn nies fl-għar każijiet li kienu jagħmlu. Irid jurina lil Kristu bħala il-qassis suprem, il-qassis il-kbir, adekwat f'kull sens. U allura jibda biex jippreżentana argument storiku. U jirrakkuntalna fi kliemu l-istorja illi qaralna ħuna Joseph. Fejn jidher Melkisedek jiltaqa' ma' Abraham, jagħtih il-ħobs u l-inbid biex jifriskaħ wara il-battalja, jagħtih is-sosten. Jista' niftakru fl-ikla tal-mulej li Ġesu ħallina biex insostnu lil ruħna, vera? Aktar ma niftakru fih, aktar nħobbuh. Aktar ma nħobbuh, aktar nobduh. Aktar ma nobduh, aktar ikollna dak is-sliem, dik l-assigurazzjoni fil-qalb tagħna li aħna nappartinu għalih. Għax naraw dik l-evidenza tal-Ispiritu tiegħu operattiva fil-qlub tagħna. Melkisedek, l-uniku dettall li dal-awtur ma jsemmix, però hija wkoll sabiħa. Meta Melkisedek l ħaġa li jagħmel offrilu ħobs u nbid l-Abraham. Fit-taqtija tagħna, fil-battalja tagħna ta' dil-ħajja, Ġesu jiffriskana bih innifsu. Jagħtina l-mistrieħ bih innifsu. Imbagħad ukoll jippreżenta l-argument dottrinali, il-ġimgħa d-dieħla Alla jrid se naraw se jagħti wkoll raġunijiet teoloġiċi għala Ġesu u aħjar. U allura l-qassisin levitiċi m'għandniex bżonnhom u Alla qed jiddikjarhom obsolit, spiċċaw. U minflokhom mhux se jagħmel saċerdozju ieħor għax il-sommu saċerdot huwa wieħed li issa daħal fis-smewwiet innifsu. Imbagħad ukoll jagħtina l-argument prattiku, qed jgħidil nisma' kien meħtieġ li aħna jkollna saċerdot qaddis, mifrut mill-midinbin, innoċenti. Ħafna nies meta nitkellmu magħhom juruk li ma jafdawhomx il-qassisin. Għax dak id-dunja li ma ħassux lejn anfusna, kulħadd għandu kull min jolli idu għandu xi xogħol taħt qabtu. Imma huwa vera. Illi kif jista' jgħinek qassis li hu midneb bħalek. U allura l-awtur jispiċċa biex jgħidilna isma' kien jaqblinna li jkun qassis il-bej. Bħal dan illi daħal fis-smewwiet fil-kapitlu 7 jispiċċa. Jgħidilna illi m'għandux bżonn ta' kuljum bħal dawk il-qassisin il-kbar joffri sakrifiċċju l-ewwel għal nubietu. Għaliex m'għandux? Ġesu huwa perfett. U mbagħad għal dawk tal-poplu għax dan għamlu darba meta offra li nnifsu. La darba għamlu darba u kisbinna il-maħfra, allura m'għandniex bżonn
saċerdoti bħalli kieku huma medjaturi li bihom u bil-ħila tagħhom nersqu lejn Alla. Difatti, il-Knisja kollha l-Apostlu Pietru isejħilna aħna saċerdozju irjali, nazzjon qaddis, saċerdozju sultani. Kollha kemm aħna, nisa u rġiel, kbar u żgħar. Il-Knisja ta' Kristu tikkonsisti biss f'assissin għax Kristu fetħilna triq, tagħna l-aċċess. Dari il-qassis il-kbir waħdu kien jidħol fil-qaddis tal-qaddisin. U hemm iċappas l-irkejjen tal-arka tal-patt darba fis-sena waħdu. Issa Ġesu bit-triq ġdida u ħajja fetħilna il-modija għalant il-missier. U stess qal qabel ma miet ħadd ma jiġi għand il-missier ħlief permezz tiegħi. Ma Ġesu fetħilna triq, hija triq effettiva. Mela, laħwa fil-ħin li fadlilna ħa naraw dawn il-kurżitajiet strateġiċi sejjaħtilhom jiena. Kurżitajiet dwar Melkisedek għax huwa vera karattru mhux tas-soltu. Karattru enigmatiku, huwa tip ta' Kristu. U allura wieħed jippretendi li ikun hemm ċertu affarijiet li għall-ewwel ma jiftemux, però xejn naraw kif huma biex ngħidu hekk ritratt ta' Kristu li kellu jidher aktar tard jagħmlu sens. L-għonet Melkisedek kif għaddilkom ma kienx qassis falsi jew pagan. Kien qassis ġenwin ta' Alla, qassis ta' El Eljon, Alla l-ola. Però l-ewwel kurżità hija proprjament din. Illi kien kemm qassis kif ukoll sultan. U din mill-ewwel tibda tħokk rasek. Il għaliex matul it-Testament il-Qadim kollu. Tajjeb, jew għall-inqas minn żmien Arun il-qudiem, Alla ta' saċerdozju lil Arun u lil uliedu u qatt ma permetta il qassis jilħaq sultan. Jew sultan jagħmel ix-xogħol ta' qassis. Kienu mifrudin minn xulxin. Żewġ karigi separati minn xulxin. Il-qassis ma setax ikun sultan, is-sultan ma setax ikun qassis, però Melkisedek għaqad fih innifsu dan iż-żewġ rwoli importanti. U hekk hu wkoll Ġesu Kristu. Ġesu huwa s-sultan, l-awtur tagħna f'kapitlu 1 vers 8 jgħid illi dwar liben Alla jgħid it-tron tiegħek u Alla u għal dejjem ta' dejjem. Xettru tal-ħaq u għax-xettru ta' saltnatek. Int bad il-ħażen ħabbejt is-sewwa għalhekk Alla tiegħek dilkek biż-żejt ta' eżultanza ola minn ħutek. Hemmhekk huwa dikjarat mill-bidunet bħala sultan fuq it-tron. Immissa se jixxampla u jgħidilna kemm ta' bil-ħaġa huwa wkoll l-uniku saċerdot illi bih għandna il-maħfra. Assis u saċerdot fejn normalment it-tron u l-artal huma distinti minn xulxin f'Melkisedek. Għandna it-taqida armonjuża tagħhom. Għaliex hekk huwa proprjament Ġesu Kristu. Dik l-ewwel ħaġa. It-tieni, l-isem Melkisedek huwa wkoll sinifikanti. Kultant anke forsi bissimtu intom u jaqra ħafna ismijiet strambi li bdejna nisimgħu, l-ismijiet fil-Bibja huma importantissimi. Illum titwet tarbija u jsemmuha bliżet isem stramp u stravaganti u komiku kemm jista' jkun. Għax ma jafux x'inhu ma jagħmlu. Dispjaċini ngħid. Imma l-isem fil-Bibja huwa importanti. U meta persuna tkun anke fi kriżi qawwija, Alla ġieli bidel l-isem ta' dik il-persuna. Minn Abram għamlu Abraham, minn Saraj għamela Sara, minn Xmun semmih Petru, minn Ġakob semmih Izrael. Nistgħu sejrin. Illa għaliex l-isem jirrifletti il-karattru ta' dak li jkun. Okay? Mela allura għandna lil dan Melkisedek u m'għandniex għalfejn nibżgħu minn kliem twil Melkisedek.
Melkisedek huwa sultan tal-ġustizzja. Sultan ġust. Sultan li jħobb u jesiġi li jkun hemm il-ġustizzja, jkun hemm is-sewwa fil-pajjiż tiegħu. Huwa sultan tal-ġustizzja u wkoll sultan tas-sliem. Għaliex? Għax kien sultan ta' belt Salem bħal Malti din. Salem sultan tas-sliem. Okay? X'kuntrast mas-saċerdozju aroniku jew kwalunkwe saċerdozju uman ieħor, vera? Kwalunkwe saċerdozju ieħor. Ta' Arun mill-bidunet, Arun mhux tal-li ma gwedhomx in-nies tal-li iġbru ċrieket u l-imsielet u ffurmalhom oġol biex mexxihom għall-idolatrija. Ara kemm kien saċerdozju dajef. Missa għandna assis li bħal Melkisedek huwa sultan tal-ġustizzja u wkoll sultan tas-sliem. Alla għaqqat il-ġustizzja u s-sliem. In-nies iridu sliem, irridu li ngħixu fis-sliem f'ġenna tal-art, però ma jridu ġustizzja. Mentri Alla jesiġi illi biex tgawdi sliem trid tkun ġust. Trid timxi fis-sewwa. Is-saltna ta' Alla mhix ikollu xorb imma ġustizzja, sliem u ferħ fl-Ispiritu Santu. U l-ordni importanti, l-ewwel ġustizzja. Sliem, ma tikollok is-sliem u mbagħad xi riżultat tkun bniedem ferħan. Importanti. Alla kapaċi jaqqat dawn il-ħjut biex ngħidu hekk. F'Salm 85 vers 10 jgħidilna propjament hekk. Tassew is-salvazzjoni tiegħi qrib għal dawk li jibżgħu minnu biex il-glorja ta' Ammar fartna, it-tjieba u l-fedeltà ltaqgħu. Il-ġustizzja u s-sliem dbewsu. Il-ġustizzja u s-sliem dbewsu. Narawhom imbewsin f'Melkisedek u allura huma mbewsin f'Ġesu Kristu, trid li tkun madu ġust quddiem Alla permezz ta' Kristu. Trid li tgawdi sliem miegħu permezz ta' Kristu. Romana 5 vers 1, vera? Għalhekk issa billi aħna ġustifikati bil-fidi, ġifieri ddikjarati ġusti quddiem Alla. Bil-fidi fi Kristu għandna sliem ma' Alla permezz ta' Sidna Ġesu Kristu. Il-qagħda ġusta tagħna quddiem Alla, tajjeb, tirriżulta fis-sliem. Ma nibqgħux miġġildin ma' Alla, issa imħabbin ma' Alla. Dan huwa illi jurina Melkisedek sabiex aħna napprezzaw aktar u aktar lil Sidna Ġesu Kristu. Melkisedek mela jixed għal Ġesu Kristu. Min qabel ma der fostna, Melkisedek jagħti testimonjanza tiegħu. Salm 72 vers 7 jgħid ukoll fi żmienu il-ġust joktor, il-ġust jiżdied u jkun hemm sliem qotran sama jintemm il-qamar. U din hija saltna li Alla daħħalna fiha is-saltna ta' ġustizzja u ta' sliem tiegħu permezz ta' Sidna. Għalhekk Melkisedek bierek l-Abraham. Dan jisu li huwa l-istampa ta' Ġesu Kristu. Huwa tip ta' Kristu. Ibierek l-Abraham. Il-kbir ibierek l-żgħir. Kemm huwa importanti li aħna kulħadd iħossha. Kulħadd irid jgħix fis-sliem vera, kulħadd. Ħadd ma hu pjaċir jew fittex illi jkun miġġielet, le, rridu sliem. Kuxjenza tagħna il-bniedem u għandna l-ġnus magħquda u għandna ħafna proġetti u ħafna intrapriżi biex il-ġnus jersqu flimkien, biex ir-reliġjonijiet ukoll jingħaddu flimkien fl-aħħar mill-aħħar m'hemmx differenzi. Bejn ir-reliġjoni ta' dejjem m'hemmx differenzi. Ma kollha r-reliġjon ta' opri, kun tajjeb u salva. Il-differenza il-fidi kristjana li tgħidlek Alla lesta kollox fi Kristu, tagħna salvazzjoni b'xejn, il-qaħħa bil-fidi u sir sewa miegħu. Bniedem fitta xi sliem miegħu innifsu ma' ħadd ieħor jipprova wkoll Alla, però l-esperjenza turina kemm in-nies jippersistu li jfittxu sliem f'postijiet żbaljati. Postijiet żbaljati. Palli kieku ħatfittax il-djamanti ġo maqjel. M'intix issibhom id-djamanti ġo maqjel?
Ma jkomplu jfittxu fil-post ħażin. Fejn ifittxuh is-sliem in-nies? Fil-ħarba, jippruvaw jaħarbu. Jaħarbu minn anfushom. Escapism, nsejħulu. Escapism. Tagħtix każ. Provinza. U allura ninfexxu fis-safar, ninfexxu fid-droga, ninfexxu fl-arti, ninfexxu fid-delizzji tagħna. Ninfexxu jgħidu li intom fl-isport. L-isport. Biex ninsew. Nxorbu birra flimkien, għattaw sa'ten flimkien, għax jridu ninsew. Il-bniedem iħobb jaħrab. U jaħseb li dik hija soluzzjoni. Dik l-ewwel ħaġa, ma toġġ. It-tieni fl-evażjoni ma jiffaċċax il-problema. Jaf li għandu kuxjenza li tkiddu, jaf li għandu kuxjenza li jaħatja. Per prova jevadi, jipprova jitraskura il-marda. Min għalih il-marda ħadd tmur weħda. Le, il-marda tħalli hemmhekk minn ma tiħossibha tiggrava aktar. Tiggrava aktar. Hemm min ukoll ifittax islim fil-kompromess. Jaf illi mhux sewa Alla, allura jsir reliġjuż. Però mhux reliġjuż biżżejjed. Aħna nafu illi l-bniedem ta' bilħaq reliġjuż u l-bniedem marbut ma' Alla permezz tal-medjatur tiegħu. Illi hu ħatru hu nnifsu Ġesu Kristu. U għalhekk il-vera slim nakkwistawh meta nirrikorru għajdu li intom għand il-prinċep ta' sliem. Iżajja ħabru minn qabel fejdilna inatalna iben, twelditilna tarbija u ismu jkun fuq spallejh u jissemma ismu Alla l-kbir, il-missier għal dejjem, konsulier tal-ħaġeb, il-prinċep ta' sliem. Is-seta tkun fuq spallejh, jgħidilna. Ġesu huwa dak li għad sliem. U nutli li naħarbu minnu il-għaliex is-sliem ma jinsab imkien aktar, għand ħadd aktar ħlifu. Abraham għaraf dan. Għaraf, meta ltaqa' ma' Melkisedek, ma jgħidilniex x'għanqlu lill-Abraham biex jagħtih id-deċmi minn kollox. X'inhu ma d-deċmi? Le xhur? Il-tithing. Tajjeb mill-priża li kiseb mill-battalja kellu ħafna affarijiet, il-ħam il-battalja kien mobbi b'ħafna oġġetti. Abraham taħ waħda minn 10 ta' dak il-bottin kollu. Dak ma lexur. Sabiex juri, sabiex jirrikonoxxih illi Melkisedek huwa akbar minnu minn Abraham illi kellu l-weda tal-Alla salvazzjoni. X'waħda din? Abraham kien kbir qudiem Alla, kien il-ħabib ta' Alla. U xorta jaraf Melkisedek. Xi ħadd akbar minnu. Għaliex? Għax Melkisedek huwa stampa ta' Kristu. Huwa Kristu li bierku, huwa Kristu li friskaħ bil-ħobs u l-imbit, huwa Kristu wkoll illi jirċievi minn għandna turija illi aħna nirrikonoxxuh bħala Salvatur u sit suprem fuqna. Meta Alla għallem il-lud biex jagħtu d-deċmi għat-tempju għal affarijiet oħra. Jekk tikkalkula kienu jagħtu aktar minn 20% tal-introjtu jew tat-tħul tagħhom. Tajjeb, Alla kien qed jgħallimhom biex jirrikonoxxuh bħala hu s-sors tal-barkiet kollha tagħhom. Jekk ir-raba kien għammieli u kellhom ħsad tajjeb jew fil-familja kollox kien tajjeb, Alla ried li jirrikonoxxu li l-poplu jirrikonoxxih billi jagħti d-deċmi. Abraham meta kien għad m'hemmx poplu ludi ġvera. Ma kien poplu kien għadu ma jsistix ta' kien għad. Ma Abraham ta' d-deċmi volontarjament lil Melkisedek. Ta' omlu wara li taħ li Melkisedek taħ mistrieħ u sosten taħ il-ħobs u l-imbit kif rajna. U ta' omlu kol wara li birku. U dik hija propjament l-ordni illi aħna nifunzjonaw bija. Alla jberikna permezz ta' Kristu. L-Apostolu Pawlu jgħid imbierek ikun Alla u mis-Jesu Kristu li berikna fi Kristu Ġesu b'kull barka spiritwali flimkien ta' smawiet. B'kull barka. U jsemmi lista twila ta' barkiet. Sentenza waħda. 14 vers. Barka kontra barka kontra barka. Ġwanni jgħid l-istess ħaġa.
Il-liġi ġiet permezz ta' Mosè, imma il-grazza u l-verità ġew permezz ta' Ġesu Kristu. Li bih aħna nirċievu grazzja kontra grazzja mingħand Alla. Ġesu jberikna u aħna natuh lexur minn kollox, natuh narfu li hu dak li jiddetta ħajjitna għax aħna issa tiegħu. Abraham realizzadi ra li Melkisedek huwa ola minnu. L-awtur jgħidilna vers 4, osservaw kemm kien kbir dal-bniedem. Lejlu qar il-patriarka Abraham taħle xhur mill-bottin. U ta' bilħaq dawk minnu li tlevi li jirċievu s-saċerdozju għandhom kmandament skont il-liġi biex jirċievu id-deċ minn in-nies. Avolju ma' discendenti ta' Abraham. Imma dan, u ċoħe Melkisedek, li l-ġenealoġija tiegħu mhix ittraċċjata minnhom. Għaxxa lil Abraham u bierek il-dak li kellu l-wedi. L-inferjuri huwa imbierek mis-superjuri. Da kollu Melkisedek jirrifletti lil Kristu. Dettalji ieħor dwar Melkisedek. L-istorja ta' familtu hija differenti mill-istorja tagħna lkoll. Aħna nistgħu mmorru l-insinwa u nsiru nafu, ġenituri nafu x'kien jisimhom, imma mbagħad insiru nafu u l-bużnanniet u l-bużbużnanniet tagħna. Għandna parentela, għandna diċċendenza, nafu minn fejn ġejna. Melkisedek ma nafux minn fejn ġie. Tgħidu li kif? Għaliex Mosè meta kiteb l-istorja tiegħu, meta kienet użanza komuni ħafna, meta jissemma xi ħadd illi jgħidlek anke jekk isemmi xi ħadd jgħidlek it-tali bin it-tali. Kull darba. Melkisedek huwa qisu bla omm, bla missier, bla ġenealoġija. Mosè l-awtur ma jsemmi xejn dwar dan. Biex jagħti l-impressjoni, ismu tajjeb, biex jagħti l-impressjoni li Melkisedek huwa etern. Huwa minn dejjem. Minn dejjem għal dejjem. Ċertament, Melkisedek kien raġel tad-demm u l-laħam bħalna, storiku, li verament eżista. Imma l-fatt li m'hemmx rekordju tan-nisel tiegħu minn fejn ġie, minn kienu missieru ommu, eċċetera. Dak in-nuqqas l-awtur jixħed id-daw fuq u jgħidilna taraw m'għandux la missier, la omm, m'għandux parentela, m'għandux qraba. Fir-realtà kellu. Imma fir-rekordu tal-iskrittura m'għandux. Tfaċċa ħabta u sabta, tela ħabta u sabta. Sabiex l-istampa tkun eżatta u sabiħa. Għax Melkisedek jirrifletti l-Kristu li huwa etern. Alla etern li jibqa' ukoll għall-eternità. Il-qassisin kienu obbligati li biex jilħu qassisin juru l-parentela tagħhom. Jekk taqraw fit-tib ta' Eżdra, kapitlu 2, tib ta' Nehemija l-istess ħaġa. Imma dan huwa qassis bħalli kieku etern. Bħalli kieku etern u għadu jservi bħala qassis interminabbli. Għaliex? Għalax huwa nerġa' ngħidilkom stampa ta' Ġesu Kristu. Dan huwa ovvjament argument bis-silenzju. L-awtur iffoka fuq xi ħaġa li ma tissemmix fil-Bibbja. Ma tissemmix, ngħidu argument mis-silenzju. U la darba allura qed jgħidilna ma nafux minnu missieru ommu l-qraba tiegħu. Isu etern u jippreżentah allura f'dan id-dawl eċċellenti. Sabiex jurina illi il-qassis il-kbir maħtur minn Alla għal dejjem, u ċoj ibnu Ġesu Kristu, huwa wkoll etern. U propjament Mikea meta ħabbru fil-ktieb tiegħu kapitlu 5 vers 2 jgħidu int Betlehem ta' Efrata m'intix li żgħar fost il-bliet ta' Ġuda għax minnek se joħroġ l-mexxej. Li jira l-poplu tiegħu Iżrael li l-jiem tiegħu huma mill-jiem ta' dari mill-jiem tal-eternità. Dikjarazzjoni qawwija ħafna illi s-Salvatur tagħna m'għandux bidu. Huwa etern. Bħal Melkisedek.
Għalhekk l-awtur kemm il-darba jgħidilna int qassis għal dejjem skont l-ordni ta' Melkisedek. Melkisedek mela huwa l-prototip ta' Kristu. Inħarsu lejn Melkisedek u naraw l-eċċellenza, il-kobor ta' Kristu li jibqa' Alla ħattru qassis u dal-qassis jibqa' l-eternità. X'irridu iżjed? X'għandna x'nambu qassisin tad-demm u l-ħam bħalna. Meta għandna qassis skont l-ordni ta' Melkisedek. Qassis etern. Qassis il-meta naslu il-ġenna. Nibqgħu nirrikonoxxuh għall-eternità bħala il-kawża tas-salvazzjoni tagħna, bħala dak li minħabba fih għandna ninsabu fil-glorja. Ġesu Kristu. L-istampa jagħtilna Ġwanni fl-Apokalissi, kapitlu 5, fejn jirrakkontalna xra u jgħid jiena ħarist u ara bejn it-tronu l-erba' kreaturi ħajjin u fost ix-xjuħ kien hemm wieqaf ħaruf qisu maqtul. Il-ħaruf ifakkarna fis-saċerdot li kien joqtol il-ħaruf ixerred demmu vera fuq l-artal. Ġesu huwa il-qassis u wkoll il-vittma. Għaliex għax offra li hu nnifsu. Offra li hu nnifsu. Sakrifiċċju bla teba lill-Alla. Ġwanni ra ħaruf qisu maqtul li kellu 7 qrun u 7 għajnejn li huma 7 spirti tal-Alla mibgħutin fl-art kollha. U ġie u ħa il-ktieb minit il-lemenija ta' dak li kien qiegħed fuq it-tron. Ħa il-ktieb tal-istorja u d-destin tar-razza umana minit tal-missier. U meta ħa l-ktieb l-erba' kreaturi ħajjin u l-24 xieħ inxteħtu quddiem il-ħaruf u kull wieħed minnhom kellu ċetru bwieq tad-deb mimlin bil-fwejja jew bl-inċens li huma t-talb tal-qaddisin. U għannew ġdida bil-qalu int jistħoqlok tieħu l-ktieb u tiftaħ is-siġilli tiegħu għax int kont maqtul. U fdejtna għal Alla b'demmek minn kull tribu, sien u popli u ġens. U għamiltna għal Alla tagħna slaten u qassisin. Għamilna f'ċertu sens għamilna bħalu. Wara nsejħu Kristjani għax aħna ta' Kristu. U nixbħuh fis-sens li aħna qassisin bħalu l-Knisja tiegħu hija kollha għax għandna tul issa quddiem Alla permezz tiegħu u aħna wkoll qassisin. Nirrenjaw fuq id-dnub u hawnhekk jgħidilna wkoll illi għamilna għal Alla tagħna slatan u qassisin u aħna nsaltnu fuq l-art. Din hija t-tama tagħna illi aħna tkellimna dwar il-ħadd li għaddu ġvera. Tama illi ridu nkunu sodi fija. Bħalissa ma narawx, però Alla qed iwedna illi għad insaltnu fuq l-art. Bħala qassisin u bħala il-slaten tiegħu. Dan huwa kollu dovut għal ministeru ta' Sidna Ġesu bħala l-qassis il-kbir tagħna. Ejjew nżommu sħiħ miegħu. Ejjew ma ħallux għajnejna jew id-devozzjoni ta' qalbna tkun attirata minn ħwejjeġ oħra. Jew minn nies jew ħleq oħra, m'għandniex għalfejn. Fi Kristu Ġesu għandna l-milja tas-salvazzjoni tagħna. Fi Kristu Ġesu għandna dħul liberu quddiem il-missier. Illi bih kapaċi wkoll insibu l-kuraġġ u l-Alla nindirizza bħala abba missierna. Ġesu esiġa illi l-Alla ħarsu lejh bħala missierna fis-smawiet. Il-għax u daħħalna fil-familja tagħna. U Alla jaf min huma tiegħu. Min huma tiegħu? Huma dawk li ħarsu lil Ġesu Kristu u jaraw fih il-qassis għal dejjem skont l-ordni ta' Melkisedek.